Is-servizz pubbliku nnieda l-identità l-ġdida tiegħu bil-viżjoni li b'aktar investiment fl-infrastruttura u bħiliet diġitali jista' jkompli jimmodernizza lilu nnifsu kif ukoll il-pajjiż. It-tendija saret mill-kap tas-Servizz Pubbliku Tony Sultana waqt il-ftuħ tal-ewwel edizzjoni ta' The Public Service Expo. Dan l-avveniment qed jiġbor taħt saqaf wieħed l-amministrazzjoni pubblika kollha. Bl-Expo isservi ta' vetrina għall-aqwa għodod diġitali li jagħmel użu minnu s-servizz pubbliku f'kull settur u qasam tal-ħajja. Il-kap ta' servizz pubbliku qal l-modernizzar li għaddej minnu s-servizz pubbliku ma jaqafx biss mat-teknoloġija, iżda hi kwestjoni wkoll ta' mentalità, bidħul ta' prattiċi ġodda, proċeduri aktar relevanti u għodot innovattivi fosthom bl-użu tal-intelligenza artifiċjali. Waqt li kienet jindirizza l-kapijiet tal-amministrazzjoni pubblika, Tony Sultana elenka il-viżjoni tiegħu ta' amministrazzjoni pubblika waħda għal poplu wieħed li ma tagħmilx distinzjoni bejn dipartimenti, aġenziji u entitajiet, iżda li l-ħidma tagħha tkun ibbażata fuq ambizzjoni li x-xogħol isir aħjar. Moha News huwa spjega l-viżjoni tas-servizz pubbliku lan wara l-Expo li l-ewwel waħda tax-xorti tagħha. Viżjoni hija sempliċi, viżjoni waħda għal amministrazzjoni pubblika waħda għal poplu finalment wieħed. Viżjoni fejn l-almu tagħna jkun li dejjem nidħlu f'mentalità li nkunu ma tal-ewwel, min tal-ewwel, ikonna online presence iktar moderni, inġeddu d-dera tagħna, ġendu il-branding tagħna ħalli jkollna identità aħjar u li wkoll inkabru s-socials tagħna ħalli naslu għand in-nies bl-iktar met ħafif, bl-iktar mod modern f'dinja moderna llum. L-Expo li qed issir fl-MFCC ta' qali tesponi sistemi intelligenti varji li jintużaw ta' kuljum fis-servizz pubbliku. Dawn inkludu sistemi li jiffaċilitaw permessi lokali, benefiċċji u sigurtà soċjali, kura u saħħa personali, proċessar ta' applikazzjonijiet u sistemi ta' parkeġġ fost oħrajn. Wieħed jista' jara wkoll sistemi diġitali ta' interess uniku, fosthom Bomb Disposal Robot, kċina diġitali, ologrammi ta' statwi, Passport System Identifier, 3D Costume Scanning, robots varji simultarji tal-esports u scanning digitali ta' arkivi notarili li jmorru lura mijiet ta' snin. Se jkunu esposti wkoll sistemi digitali li jassistu l-pajjiż fuq skala nazzjonali, fosthom l-Emergency Management Control Center, Air Traffic Demos u bosta oħrajn. L-Expo se tibqa' miftuħa sa nhar il-ġimgħa li ġej. Bl-aħħar postijiet ikunu disponibbli biss permezz ta' reġistrazzjoni fuq is-sit tas-Servizz Pubbliku publicservice.gov.mt.